Il-primawla tal-Qorti Ċivili, preseduta mill-imħallef Henry Mizzi, ċaħdet il-kawża mresqa mis-soċjetà sa Jorge Palloni Limited kontra l-Kummissarju tat-Taxxi. Il-kawża kienet marbuta ma' avviż maħruġ mill-Kummissarju tat-Taxxi fis-16 ta' Frar tal-2021 u li bih ġie mitlub l-ħlas ta' 8 miljun euro VAT penali u imax dan il-perjodu bejn l-ewwel ta' Marzu u l-ewwel ta' Awwissu tas-sena 2020. Jorge Palloni ġiet ikkorporata f'Malta fl-2016 sabiex teżegwixxi xogħlijiet ta' disinn u kostruzzjoni relatati mal-proġetti tal-isptarijiet pubbliċi ta' San Luqa, Keringrek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex skont ftehim iffirmat ma' Vitals Global Healthcare Management Limited. Jorge sostniet li ħafna mill-ammonti mitluba fl-avviż tal-Kummissarju ma kinux dovuti peress li kienu jinkludu depożiti u xogħlijiet li l-VAT tagħhom diġà tħallas. Minnaħa tiegħu il-Kummissarju tat-Taxxi sostna li fil-fatt kienet inħarġet stima skont l-artikolu 32 iżda din ma waslitx. Kif intbatet f'indirizz antik, il-Kummissarju wera li Sapurġi qatt ma preżenta appell kontra din l-istima quddiem it-Tribunal ta' Reviżjoni Amministrattivi minkejja li kellha id-dritt tagħmel dan. Fid-dawl ta' dawn il-konklużjonijiet il-qorti ċaħdet it-talbiet kollha ta' Sapurġi u kkonfermat il-validità tal-avviż ta' 8.3 miljun euro. Il-qorti ddikjarat li dan jikkostitwixxi titolu eżekuttiv validu fil-konfront tas-soċjetà l-ispejjeż kontra l-istess kumpanija